Malta kisbet riżultat pożittiv fl-aħħar Greenfield FDI Performance Index fejn talat b'9 postijiet f'din il-klassifika globali u issa tinsab fl-24 post fid-dinja u s-seba' l-aqwa pożizzjoni minn fost il-pajjiżi Ewropej. L-indiċi prominenti madwar id-dinja li jiġi ppubblikat mill-Financial Times jevalwaw il-prestazzjoni tal-pajjiżi individwali brabta mal-investimenti diretti barranin tagħhom meta mqabbla mad-daqs tal-ekonomija rispettiva skont il-prodott gross domestiku. Bekk jistabilixxi kemm kull pajjiż qed jirnexxielu jattira proġetti ġodda ta' investiment. Waqt li kienet qed taħdem fuq it-teżi li qed tagħmel Graziella Grek, direttur eżekuttiv f'kumpanija tal-fintech fl-Afrika ta' fuq li qed tinvesti f'Malta, innotat li r-rapport jenfasizza li Malta rnexxielha tattira madwar 3 darbiet aktar proġetti ta' investiment milli kien mistenni. Din tfisser li meta nkan ikkumparaw ma' pajjiżi oħrajn li huma kompetituri tagħna diretti bħal Lussemburgu, bħal Litwanja, bħal Irlanda, Malta qiegħda taqbiżhom fir-ranking, apparti li qiegħda fl-aqwa 10 tal-Ewropa, ir-ranking ta' l-ikbar 24 fid-dinja li qegħdin jattiraw dal-investiment, jgħid ħafna fuq l-ekonomija, fuq ir-reputazzjoni ta' Malta, fuq kif l-industrija globali qiegħda tħares lejn Malta. Skont il-klassifika, Malta kisbet punteġġ ta' 2.4 u sabet posta ma' Spanja, il-Lussemburgu, il-Litwanja, il-Portugal, Ċipru u l-Latvja fost il-pajjiżi Ewropej bl-aqwa prestazzjonijiet. Dan jfisser li minkejja li hija ekonomija żgħira, Malta qed tattira investimenti dirett barrani brata ferm ogħla minn bosta pajjiżi ferm akbar. Hawnhekk, Grek indikat li riżultati bħal dawn jisaħħu l-argument li impenn internazzjonali strateġiku, politika ekonomika koordinata u promozzjoni effettiva qed jħallu impatt dirett fuq il-kapaċità ta' Malta li tattira investiment ġdid b'mod partikolari fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Din il-prestazzjoni kienet enfasizzata wkoll fir-riċerka akademika tagħha fejn qed tanalizza r-rabta bejn id-diplomazija ekonomika u l-investiment dirett barrani. Irreferiet għal kumpanija involuta fiha li wkoll qed tħares lejn Malta għall investiment ieħor dirett barrani b'saħħtu. Din il-kumpanija għażlet lil Malta. U għaliex għażlet lil Malta? Għaliex il-pożizzjoni strateġika li qiegħda bejn l-Ewropa, l-Afrika u anke l-Middle East, kif ukoll il-vantaġġ li r-regolatur tagħna, il-Malta Financial Services Authority, huma approachable ħafna. Ġifieri dawn il-kumpaniji jistgħu jitolbu appuntament, jiddiskutu x'inhu mal-ħtiġijiet tagħhom, jiddiskutu x'tip ta' liċenzji jkollhom bżonn u jsibu l-għajnuna u l-gwida illi qed ifittxu biex jikkonsidraw lil pajjiżna. Għandek il-lingwa Ingliża, it-talent, anka biex tistabilixxi l-business, l-ispejjeż mhumiex daqshekk għolin bħalma meta tikkumparhom ma' Litwanja jew Lussemburgu.